għajja l-lum t-introduċi il-program tana bla ġenda. Nsellim l-għajja, nsellim l-kom il-telespettaturi un il-għakom sabiex segu il-program tana bla ġenda fl-imkien ma l-mistidna interessanti fassoltu li għanna maħna l-lum u ma l-prezentatur principali ta' dan il-program Norman Hamilton. U mini Gaia? Gaia hija r-rebbieħa ta' kategorija A ta' Sanremo Junior. Kif kienet din l-esperjenza Gaia? Esperjenza sebaħa ħafna, kelli ħafna impegni matul dawk l-erba' tiegħi. Flimkien mal allema tiegħi Ġuljana Tart, ħdemna fuq is-song u is-song din li għadna kif nisimgħu One Night Only. U kieku jkolli ċans li nerġa' mmur is vera ħadd gost. Proset Gaia, u inti kellek esperjenza oħra fuq program televiżiv Taljan tilaxxo una kanzone. U kifet li aktar qabel kienet esperjenza unika wkoll tista' tkellimna dwarha? Dik kien l-ewwel darba li tlajt fuq program barra minn Malta l-Italja. Għamilt ħafna ħbieb ġodda, song Proud Mary kienet tqila ħafna ma kellix ċans nagħmilha ħafna. Is-song kien jagħtilek Millum għal-għada t-tallima. Proċess, u għadek f-kontat forzi għamil ċeħbib ma tfal uħra madwar id-dinja, għadek f-kontat maħħom? Iviva. Gaja, fil-futur għandek xie pjanijiet? Palissa din naħdmu fuq proġett, imma lissa għanżom għadak xej sigret. Għatallina per kurzita. Eżista l-spettaturi, jina m'għandix dubju li l-Gaja se nkomplu nisimgħu dwara u fuqha u dwar it-talent tagħha fil-futur.